Illum 12 ta' Settembru l-24 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għall-Qudiesa tal-Ħadd immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja tal-Vitorja f'Ħalqormi. Jikkonċelebra l-Arċipriet tal-Parroċċa ta' San George Dun Mario Manġon. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd minn fuq il-website bkids.mt. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Insellem il-kull min qiegħed isegwina permezz ta' TVM2. Nirringrazzja ħafna l-PBS tal-li jagħmel din it-trasmissjoni possibbli. U nirringrazzja wkoll lill-Parroċċa Żgħira ta' San George Ħalqormi lil kull min jieħu ħsieb dil-Knisja sabiħa tal-Vitorja li qed tilqana llum għall-24 ħadd matul is-sena. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna b'tama kbira fil-ħniera kbira tiegħu. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, nagħtuk ġie, irrodulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier, illi tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-tana. Int li qiegħed fuq l-emin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li taħlaq u tmexxi kollox. U għatina ninaqduk b'qalbna kollha biex inġarbu l-qawwa tal-ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jiena ma wabbist rasi, ma rġajtx lura. Tajdari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jnitfuli l-ħiti, ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwaġġ, għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet. Jien naf li ma jkollix mniex nistri. Dak li jagħmel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se joħodha miegħi? Ħanoqogħdu għal ħaq flimkien.
Minu kontrija, ħajersaq lejja, ara, Sidi l-mulej jgħini, min se jagħtini t-tort. Il-kelma tal-mulej. Nirroddu ħaj lill-Alla. Salm responsoljali, ngħidu flimkien, jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Inħobb il-mulej, għas-sema leħen it-ħanniq tiegħi. Għaliex hu tagħnu widen fil-jum li fih sejjaħtlu, flimkien jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Il-ħbula tal-mewda uruni, l-irbit tal-imwiet ħakimni, fin-niket u l-hemm sibt ruħi, imma jien isem il-mulej sejjaħt, mulej, nitolbok salvani, flimkien jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Ħanin il-mulej u ġust, twajjeb u Alla tagħna. Iħares id-dajfa l-mulej, jien kont makus u ħelisni, flimkien jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Għax mill-mewt ħelis lil ħajti, lill-għajnejja mid-dmuħ u l-riġlejja mid-fixkil. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin, flimkien jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. It-tien qari. Qari mill-littra ta' San Ġarbu Apostlu. X'jiswa ħuti li wieħed jgħid li għandu l-fidi jekk ma jurix fl-emil tiegħu. Jaqgħu tista' ssalvah din il-fidi? Jekk ħuk jew oħtok ma jkollhomx jilbsu u jonqoshom l-ikel ta' kuljum, u wieħed minnkom jgħidilhom, morru bisliem, isħnu u kulu sa tiġbaw, bla ma jagħtihom dak li hu meħtieġ għall-ġisem, dan x'jiswa? Hekk ukoll il-fidi, jekk tkun weħda u ma jkollix l-emil, tkun mejta fiha nfisha. Imma xi ħadd jista' jgħid, int għandek il-fidi u jien l-emil, urini l-fidi tiegħek mingħajr l-emil, u jien nurik il-fidi tiegħi bil-emil tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Nirroddu ħaj lill-Alla. Ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Ġesu Kristu li bih id-dinja jimsalba għalija u jien għad-dinja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien telaq Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu lejn l-irħula ta' Ċeżarija ta' Filippu. Huma mexxin lid-dixxipli tiegħu għamlilhom din il-mistoqsija. Min jgħidu n-nies li jien? Weġbuh qalulu Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn wieħed mill-profeti. Staqsihom, imma intom, min tgħidu li jien? Qabes Pietru u qallu, inti l-Messija. Imbagħad ordnalhom ħafna biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq. U beda jgħallimhom fuq li kien meħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, ikun meħġud mill-anzjani u mill-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu. Iżda hu dar ħares lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfar lil Pietru u qallu, itlaq minn qudiemi għax-xitan, għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ ta' Alla imma f'dawk tal-bnedmin. Sejjaħ lejh in-nies flimkien mad-dixxipli tiegħu u qalilhom, jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja.
Għax min irid isalva ħajtu jitlifha. Imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelju jisalva. Għax jiswilu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha imbagħad jitlef ħajtu. Il-kelma tal-mulej, bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bid. Ma nafx jekk tinnutawx li s-saċerdot mingħajr ħafna ajjat meta ibus il-Vanġelu jgħid din it-talba li għadni kemm qed jien ukoll bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. U llum il-Vanġelu wieħed minn dawk li jorokna orika tajba. L-ewwel Ġesu jagħmel mistoqsija lid-dixxipli li qegħdin isegwuh huma sejrin posta sabiħ ħafna taħt il-muntanji Ċesarja ta' Filippu. U jgħidilhom imma n-nies min jgħidu li huma il-mistoqsija li żied importanti għal Ġesu hija dik li jagħmel lilna, li jagħmel lili u lilek illum. Imma intom min tgħidu li jien? Fi kliem oħra jien Ġesu min jien għalik? U issa sew tgħidlu mhux xi statwa sabiħa meta jkolli bżonn nixeli la xema? U issa sew Sinjur. Ma nafx ta' min jaf kemm kieku jkollu ikellimna hekk nirrispondu b'dan il-mod. Ma tajjeb nistaqsu lilna nfusna llum Ġesu minnu għalija. Xi ħaġa li jiena npoġġi fil-vetrina li noħroġ għal-ġimgħa kbira jew għall-miliet daqqa kurċifis u daqqa bambin ħelu li nitolbu meta jkolli bżonn. Jew xi ħadd li jimlili qalbi blaġġ għat-tajjeb għal Alla li fħuti nara anke xbija tiegħu dak li se jgħidli kont bil-ġuħ u tmajtni, kont bil-għaġġ u sqejtni. Danu Ġesu. Ġesu li jgħidli aħfer u jaħfrulek. Li jgħallimni anke nħobb il-min għamilli l-sar, għax ħaġa diffiċli. Ma jridx imma li d-dixxipli, mod speċjali Pietru li għarfuh inti l-Messija, l-imwiet, il-midluk tal-mulej, li il-missier jgħid fuq dan u ibni l-Aziz isimgħu lilu dak li għandu xjgħid mhux biżżejjed ixellu x-xema lill-qalb ta' Ġesu. Tisimgħu jgħidlek jien ta' qalb ħelwa u umli. Inti qed turi ħlewwa mal-proxmu, qed turi umiltà. Dik hija l-qalb ta' Ġesu. U meta inti id-dar tqim il-kurċifiss jew fil-ġimgħa l-kbira kalla jrid ikonna l-purċissjonijiet nerġgħu lura għal daw it-tradizzjoni imma xi jfissru għalina. Qed nieħduhom bis-serjetà s-seba' kelmiet qaddisa Ġesu għandi l-għaġġ, hawnni ommok, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Dan hu Ġesu għalina. U fil-miliet aħna narmaw il-bambin nifhmu li dak huwa liben ta' Alla magħmul bniedem. Pietru meta jisma' l-Ġesu jitkellem fuq id-batija, fuq iċ-ċaħda, id-diskors ma tantx impressjonah, anzi jiġbdu leħ waħedhom u jibda jlum mhux qed tgħid li jridu jiġħduk, li se joqtluk, u mbagħad x'inhi di li tqum wara 3 ijiem mill-imwiet. U Ġesu lil Pietru ma jirrispondix privatament quddiem kulħadd. Itlaq minn qudiemi, xiġifieri jiena il-lider mhux inti. Ma rridx jgħidlu sparixxi tlaq lem, ma jgħidlu li tfixkil għax xajtan tfisser xi ħadd li jfixkel. Itlaq minn qudiemi ja xitan. Jiena irrid immexxi mhux inti, allura wara. Imxi wara inti. Fil-fatt imbagħad jgħid lil kulħadd min irid jimxi warajja. Mal-Pietru tgħidlu imxi warajja, tgħidlu itlaq minn qudiemi, mhux jiġifieri sparixxi murant il-mara, erġa' lura minn fejn ġejt, le.
inti timxi warajja jiena mmexxi u se jmexxi billi għallimna affarijiet nara diffiċli għan-natura tagħna għax in-natura tagħna Don George Preka kien jgħid ma tafx tgħid biżżejjed dejjem tiġbed għal xawwata biex ngħiduha. Mhux bil-qormi biss bil-Malti wkoll, jiġbed għal xawwatu dak. U aħnek magħmulin ma qogħdux nitkażaw Pietru għax aħna meta nisemgħu fuq id-batija u s-salib ngħidulu Sinjur mhux aħjar tbiddel naqra d-diska. U Ġesu jinsisti min irid jimxi warajja jiċħat lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. U tgħidli kif? Kemm hawn nies qed jgħixuha din il-kelma min għandu l-mart id-dar, min għandu tfal bid-droga d-dar, min għandu xi ħadd l-isptar, ikollok tiċħat lilek innifsek, terfa' salibek u tgħidlu mulej hekk se nimxi warajk. Il-fedeltà fi żwieġ taħsbu l-irħisa saqsu xi ħadd miżżewweġ. Għandna lilna l-qassisin jgħidulna intom titkellmu f'adertà għax m'intomx miżżewġin. Jekk tiżżewġu malajr tbiddlu għad-diska b'xi mod nagħtihom raġun jien il-miżżewġin. Għaliex aħna m'hemmx għalfejn immutu martri bħal San Ġorġ u San Bastjan biex inkunu semmejnihom it-tnejn hawnhekk għall-qormi. Imma kuljum il-Domenico Savio, San Juan Bosco, raħet jipprova jivvinta l-penitenzi. Għallu Domenico, ejja law, kien għadu żgħir Domenico, xi 10 snin. Għallu ma rridekx tivvinta penitenzi. Għallu għax nagħmel, għallu Domenico Savio il San Juan Bosco. Għallu hu paċenzja ibni, blak li jiġrilek isħana, hu paċenzja bisħana, tiġi l-kesħa, hu paċenzja. Għax il-paċenzja huwa kejl li tiċħat lilek innifsek u terfa' salibek. Aħna ħafna drabi ma nifmux l-erf ta' Ġesu, illum nitolbuh jagħtina dil-grazzja biex tħobb tittieħu paċenzja, biex tħobb tittinsa lilek innifsek, mhux kollox tiegħek u kif jgħaddi minn moħħok bil-fors, min iħobb dad-diskors ta' Ġesu li tiċħat lilek innifsek li terfa' salibek jifmu malajr. Fi kliem ieħor Ġesu xi jrid? Li aħna nimmaturaw fl-imħabba. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bagħata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'omm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fid-dawl ta' din il-kelma ta' Ġesu nitolbu verament il-grazzja li t-talim tal-Evanġelju inaddafna mill-egoizmu mid-dnubiet tagħna. Nitolbu għal dusija tiegħu l-Papa Franġisku li llum beda vjaġġ lejn Budapest fl-Ungerija fejn se
jagħmel il-qudiesa tal-aħħar tal-Kungress Ewkaristiku Internazzjonali u illum stess imur l-Slovakkja għal pellegrinaġġ ta' 3 ijiem nitolbu biex il-mulej jibirku bis-saħħa, bil-paċenzja u bil-qdusija. Nitolbu għalina meta aħna nkunu mfixklin bit-toqol tal-ħajja. Biex nisimgħu dik il-kelma ta' Ġesu min rid jimxi warajja jerfa' salibu, jiġħad lilu nnifsu u jimxi warajja. Nitolbu. Nixtieq nitlob ħafna l-morda kollha tagħna. Min qed ibati bl-uġigħ fiżiku, psikoloġiku, xi qalb maqsuma. Dawn huma kollha tbatijiet nitolbu għal kull min għaddej minn mument diffiċli biex il-mulej ikun il-kuraġġ u l-faraġġ ta' kull wieħed u waħda minnha. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat, dawn l-aħħar ġranet biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u fil-ħnina tiegħek tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħenna lina mulej u isma' t-talb tagħna. Ilqa' bit-tiba dawn l-offerti tal-qaddejja tiegħek biex l-offerta li għal-ġieħ ta' ismek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies intwiżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. B'hekk intader u tħenn għal min jintilef. U minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu is-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih il-tajja kollha tal-anġli, ferħana l-dejjem quddiemek, iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna, waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewit. Imbirek min ġej fissem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġorġ Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħati jaslimu l-għaqda li jien trid fiha, in li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Fis-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Għamil mulej li d-don tas-sema li rċevejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ u l-ġisem tagħna. U li kif f'kull ma nagħmlu imexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu Sidna. Nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lil kanunku Dun Mario Manġon l-Arċiprit ta' San Ġorġ ħall-Qormi u l-kull min jieħu ħsieb din il-kappella grazzjuża lill-Knisja tal-Madonna tal-Vittorja ġewwa ħall-Qormi li laqatna għal dan l-24 ħadd matul is-sena. Il-mulej magħkom. Eberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum mill-Knisja tal-Vittorja f'ħall-Qormi, iddedikata lil Marija Bambina. Ta' min insemmu li fis-sena 1942 f'din il-Knisja sabet posta l-istatwa titolari ta' Marija Bambina. F'pajjiżna hija unika fl-istil u d-daqs u żgur li tisraq qalb kull min jitfa' ħarstu fuqha. Hi ħelwa tassew u turina l-Madonna Tarbija fil-fisqija stil Malti. Il-Bambina tidher bħala tarbija rieqda fuq saqqu u mlibsa blibsa kollha rakmu. Fatt ieħor interessanti marbut ma' din il-Knisja huwa li f'ħatti lajt meta l-purċissjoni bl-istatwa ta' Kristu l-Xoxt tkun għaddejja minn quddiem din il-Knisja, fuq it-suntier jiġu mbierka il-figolli kollha ta' tfal mill-arċiprit tal-parroċċa. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.